Fuq ix-xandir nazzjonali l-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qabbel id-drittijiet ċivili li ta' Gvern Laburista ma' karrotta imdendla. Dan qalu anke jekk irrikonoxxa li l-Partit Laburista għamel id-differenza fil-qasam ta' twessieħ tad-drittijiet ċivili. Id-differenza li l-Partit Laburista verament kif qed tajt inti poġġa l-bniedem fiċ-ċentru nafu kemm għamel ġid anke fejn jitlu drittijiet anke ċivili. Però l-bniedem mhux qiegħed hemm biex nużawh tajjeb indendlu l-karrotta ta' ċertu drittijiet li nixtiequ ndaħlu minn żmien għal żmien. Fil-programm Bernard Grech kien mistoqsi dwar id-divorzju u saħaq li ma kienx parti mill-kampanja anke tkellem fil-kampanja kontra id-dħul tad-divorzju f'Malta. Jiena kont wieħed mill-aħħar nies illi fil-fatt bdejt nitkellem dwar dik li xu għaliex fil-fatt ma kontx parti mill-kampanja ma kien fl-aħħar ftit ġimgħat fejn kienu talbuni biex jiena inlissen l-opinjoni tiegħi dwar dak li kien qed jingħad. Fil-programm qal ukoll il-Bibja juża bħala manwal tiegħu. Ma iva l-Bibja nħares liha speċjalment il-Vanġelu bħala manual li inti tista' tirreferi għalih anke meta jkollok dubju f'ċerti affarijiet. Qal ukoll li mhuwiex qaddis. Ara jiena la jien qaddis u laqqas nixtieq nagħti impressjoni li jien qaddis. Dwar l-immigrazzjoni saħaq li ma nistgħux inħallu l-immigranti jerqu. U allura mbagħad daqqa waħda malli niġu fil-immigrazzjoni ngħidu le dawn aħna irridu inħalluhom jerqu. Il-kandidat tal-fazzjoni ta' Semin Buzutti li mbagħad infexxi attakka lil Prim Ministru Robert Abela u għamel dikjarazzjoni surreali dwar meta l-Prim Ministru kien għalaq il-portijiet wara il-pariri tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci. Naħseb li żgur ma kontx noqgħod nistenna li Joseph Muscat dieħel mit-tur dinji li kien qed jagħmel bil-bagalji minn Dubai għall-Ingilterra għal postijiet oħrajn, kont nieħu deċiżjonijiet jekk hemm bżonn iva anke qabel, mhux nistenni ħġej u mbagħad nagħlaq l-ajruporti. Intant fil-programm Bernard Grech li qed jaspira li jmexxi lill-Partit Nazzjonalista qal li wara li jiddeċiedi u fil-futur jirrealizza li seta' ddeċida aħjar qatt ma jgħid li żbalja. Jiena bniedem li wara li mbagħad ikkonsidrajt kollox, anke jekk fil-futur nirrealizza li stajt iddeċidejt aħjar, qatt ma ngħid illi jiena żbaljajt jekk verament inkun iddeċidejt kollox.